Irġajna f-reporter, maħna fl-studio, ġurnalista veteran, l-un kommentator u għal-żmien twil l-editur ta' The Sunday Times. Persuna li mhux biss kiteb imma ra bajneħ politiċi li m'għadhomx magħna, ovvjament wasalna fl-aħħar ta' dil-maratona ta' intervisti u diskussjoni dwar il-Perit Domintov u ovvjament xtaqt ukoll dil-darba forsi mill-lenti kompletament differenti nitkellem ma' Lawrence Grech dwar dan is-suġġett. Merba reporter Lawrence. Inti ċertament m'intix ma kontx persuna biss li ktieb fuq Domintov, inti esperjenzajt ħafna mir-reazzjonijiet ta' Domintov, mil-mowċ tiegħu. Ikolli biss ngħid naħseb l-ikbar mowġa li esperjenzajt b'mod personali kienet il-kwistjoni meta ta' Times. Meta it-Times erba' pass il-bot minn Kastilja, erba' pass il-bot mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru littalment inqerdet. U li ma qatt ħadd ma ġie arrestat in-konnessjoni maħruq ta' Times, wieħed irid jgħidha din. Di infatti interessanti li fil-obbiċuris rajna fil-gazzetta ta' barra, xuħut minnom kontroversjali, xuħut minnom interessanti u koll. Dal-komment ħareċ minnem, għas ħareċ f-kommentarju Maltin. Ekku. Inti sorpris bil-reazzjoni għal-mod ta' Domintov? Le, minni sorpris fil-sens, għax Domintov kien hobbu jew abodu, kien personalità qawwija ħafna, illi naħseb qasam lill-poplu Malti f'dawk li jadurawh u f'dawk li jiddisprezzawh. U il-personalità tiegħu tanti qawwija li kompla biex ngħidlek jaqsam il-poplu Malti anke wara mewtu. Issa kif jgħidu r-Rumani kif kienu jgħidu mal-mejtin m'għandekx titkellem ħlief it-tajjeb dwar il-mejtin. Ovvjament hawnhekk forsi tamin jirrifletti ftit fuq li qal l-Arċisqof Pawlu Cremona fl-omelija li għamel San Ġwan, fej qal hemmhekk mhux post l-eloġi, jsiru eloġi jsiru band oħra, qal però nixtieq nirrimarka dwar żewġ aspetti tal-Perit Domintov. Waħda kienet illi hu kien iħobb il-klassi mhux privileġġata, ġifieri il-klassi li kienet fil-bżonn, u dejjem għamel affarijiet biex jgħin il-klassi ta' taħt u biex itella l-dawk ta' taħt iktar il-fuq. U l-oħra li kienet li mħabba lej pajjiżu. U jiena fuq daw iż-żewġ affarijiet żgur naqbel ma nerġa' nisqof. Ġifri fuq daw iż-żewġ affarijiet m'għandix problema ta' xejn. Ngħid illi Domintov kien iħobb il-Malta, kien iħobba kifief imgħu, u naturalment kellu dejjem tir f'rasu illi kam what mej dat-tir irid jilħu. U li il-verżjoni li triq li jaqbatu kienet bil-fors l-unika triq tajba. Issa, dil personalità qawwija, daġeli għax l-ironija tagħha di tal-karriera politika ta' Domintov tispikka bil-mod illi il-bidu tal-karriera tiegħu, fil-bidu tal-karriera politika tiegħu, dana kien qasam il-Partit Laburista. Għaliex ma ridx jaċċetta l-leadership tal-mexxej tiegħu il-tabib Pawlu Boffa. Allora, wasal biex qasam il-partit, ferret il-partit, u spiċċa keċċa l-Pawlu Boffa mill-partit, u l-Kolombo mill-partit ukoll, u kompla mexxa l-partitu. Il-karriera tiegħu mbagħad tintemm, għamel l-istess ħaġa gvern Laburista ieħor, mexxi minn Alfred Sant, illi issa ma nitlux fil-mertu kellux raġun Domintov jew le jivvota kif jivvota, però l-fattu illi wara sentej biss ta' gvern Laburista, wara perjodu ta' 9 snin ta' gvern Nazzjonalista, kien Domintov li waqa l-gvern Laburista ieħor ta' Alfred Sant id-darba u hemmhekk tem il-karriera tiegħu. Ġifi daw il-żewġ parentesi jinkorporaw l-istorja politika ta' 60 sena ta' Domintov. Ħan nista' sider mistoqsija, inti semmejt il-fatt li kellu tir f'rasu, kien jaqbad dik it-triq u iddaħħalha f'rasu li rid jasal hemm u jiġi jitmejjer u jibqa' sejjer hemm. Minn aħlor hawn min jargumenta li ħafna drabi it-tir tiegħu ma kienx ħażin iżda l-metodoloġija. Ħan semmi każ kontroversjali li forsi taqbel u ma taqbilx miegħi. Pereżempju, il-kwistjoni tat-tobba. Kwistjoni tat-tobba il-pern ta' kollox apparti l-fatt li
irridu nammettu li t-tobba huma. Tix titkellu żewġ kustjonijiet mat-tobba? Kellu waħda tal-Houseman. Waħda fil-55. Le, fil-56-57. All right? Hemmhekk kellu kustjoni oħra li spiċċaw it-tobba jagħmlu s-servizzi mill-Fenisha Hotel bl-affarijiet. Mbagħad kellu kustjoni oħra fis-77 sal-87. Tal-Fenisha Hotel ħafna nies ovvjament ma jiftakrux, ma jiena kont nirreferat lis-77. Tas-77 l-issju kienet il-kustjoni ta' sentejn li tagħti sentejn servizz u anki fuq il-composition tal-General Medical Council, tal-Medical Council. Eżatt, tal-Medical Council. Imma l-iktar waħda li kienet magħrufa dak iż-żmien kienet ta' sentejn lill-Houseman. Il-punt kardinali huwa li sentejn li tittati l-istat baqgħet magħna. Ma nbidlitx. Bħal ma nbidlux ħafna affarijiet ora, bħall-istipendji, bħall-iskejjel tal-Knisja b'xejn. Ġifieri li nipprova ngħidlek jiena huwa li jista' jkun li dak kellu raġuni. Kienet l-impulsività tiegħu, il-metodoloġija tiegħu. Għax hu pereżempju di tat-tobba jidher li bdiet kienet fuq xi azzjoni li kienu se jgħidu t-tobba limitata biex jirreġistraw, daw, ma qablux, maħħa ta' epi, ma qablux. U rridu jirreġistraw speċi ta' forma ta' industrial dispute u ma rridu xiamlu ċerti servizzi. Ta' fil-pront, dak, he went the whole hog, u għallu mela barra, ma titlux. L-istess kien għamel f'Talbanek, ma tiftakarx fil-77, meta l-Talbanek ħarġu bi-strike in support ta' dawk ta' Telemalta li ġew sospiżi. U daw kienu se jagħmlu xi affarijiet, ma kienu se jagħmluhom bħal jirrispondu t-telef. Jew tagħmlu kollox, jew ma tagħmlu xejn. Allura barra. U għeddhom anzi tal-banek illi inaħħel banek kollha jagħmel bank wieħed u spiċċa. Jiġifieri din metodoloġija kien. Nistaqsik din ħaġa, jien ovvjament wieħed minn dawk li bħalek, jew qashar nitkellem għalija, kelli a love-hate relationship ma' dal-bniedem. Jiena ħan ammetti kelli a love-hate relationship. Jiena kont nammiraf ħafna affarijiet. U kelli sfortuna jew fortuna li niltaqa' jew fil-qorti kien għamil l-libel niftakar u kelli esperjenza interessanti miegħu insomma ma' parti ħafna esperjenzi oħra. Ma' mhux dak il-punt. Il-punt li kont se nistaqsik hija di. Matul dawn l-aħħar erba' tiem smajna rajna ħafna diskussjonijiet. L-iktar ovvjament fuq il-One TV. Ma kienu kun hemm diskussjoni xej kawtela wkoll fil-ġurnali kollha, l-medja kollha. Konna pjuttost attenti. Attenti xi ngħidu. Naħseb kieku kellha niżnu, attenti ħafna xi ngħidu. Taħseb li kellna nkunu iktar pungenti? Ħanejlek forsi fl-immedjatezza ta' wara l-mewt tiegħu. Wieħed kważi naturali li jsemmi l-affarijiet it-tajba. L-affarijiet il-ħżiena mbagħad jieħdu l-perspettiva tagħhom fl-istorja and they sink in gradually. Imma immedjatament meta jmur xi ħadd inti tiftakar l-affarijiet it-tajbin tiegħu ġeneralment. U tajt kemm bniedem tajjeb. Inti surprise bil-kumment. Ma kux ċertament kont nistenna kumment matur, imma il-kumment ta' Feneca Dami fil-konfront ta' Mintoff kien kumment li ħafna ċertament ħassow li ma kienx mistenni. Le, ħanajdu li Feneca Dami forsi jeżaġera fuq in-naħa tal-prudenza. Għaliex Eddi Feneca Dami kif nafu huwa nisrani pratikanti fil-realtà u waħda mill-virtujiet hija li taħfer. Waħda mill-affarijiet ta' waħda mill-karatteristiċi ta' min ikun nisrani hija li taħfer u anki anzi li tħobb l-edewwa tiegħek. Issa tgħid li wieħed jaħfer, imma ċertament taħfer, imma ma tistax tinsa, l-istorja ma tistax tiġi miktuba mill-ġdid u jiena jidher li forsi hemm il-periklu bħalissa li ċerti aspetti tal-istorja fl-entużjażmu tagħna illi nilloġjaw il-perit Mintoff li kellu ħafna affarijiet tajbin. Però qed jerġgħu jinkitbu. U illi l-ġenerazzjoni tal-lum mhijiex konxja biżejjed ta' x'ġara anki sa 30 sena ilu. Ejja nitkellmu fuq dal-punt partikolari, jiġifieri inti taqbel mi niġi għal-punt fuq dal-impatt fuq x'jista' jkollu fuq il-riżultat elettorali pożittiv jew negattiv tard, ma fuq punt partikolari. Inti taħseb li aħna inkapaċi bħala Maltin, bħala osservaturi, bħala analisti li aħna nagħmlu
natu rendikont il-ħajja ta' Mintoff. Ħafna pajjiżi jgħidu l-aħjar storiċi, l-aħjar biographers, mhumiex dawk ta' pajjiżhom, imma dawk ta' pajjiż differenti. Jekk taqra li titqra l-aħjar kotba fuq ċerti politiċi, titqra mhux ta' pajjiżhom. Diffiċli tkun. Jekk titqra fuq xiraq, jekk titqra fuq issa attent il-min sensemmi għax kont insemmi żewġ karattri daqsxejn koloriti żgħir. Lema, diffiċli kif qed tgħid inti, diffiċli x'bdejna ngħidu fil-bidu. Illi hawnhekk jew tħobbu jew tobodu. Allura f'soċjetà bħal tagħna li hija żgħira u li kienet maġuna biex ngħidlek fi żmien Mintoff li dam ħafna żmien fil-politika u kif għadna aħna jew tħobbu jew tobodu, diffiċli ssib xi ħaġa oġġettiva li tgħidlek isma' Mintoff kif kien. Qed ikun xi ħadd minn barra, josserva minn barra pratika hemmhekk naqbel miegħek kważi. Illi għax jew inti se tfaħħar u tagħti jew inkella se tmaqdar biss u ma tgħidx. Jiena fli għadek marbut ovvjament. U jiena kif semmejna. Għadek marbut ma' Times. Le, fi kif semmejna. Imma l-inċident tal-ħruq. Taka, it left a very deep scar, mux fuq ibis, ta' fuq ħafna li konna naħdmu hemm ġew. Dik kienet ħaġa li kienet inkredibbli. Ħallit ġerħa kbira. Jien naħseb li l-avvenimenti ta' 79 ħallew impatt kbir fuq ħafna nies. Ħafna nies li qatt ma kellhom. Issa, having said that, jien li konnu noqgħod Braret Street, niftakar eżattament daw l-affarijiet. Imma lili minn dan li rrid ngħidlek, ħansa nistaqsik mistoqsija partikolari li tikkonċernak naf li inti qatt għandek rabta ma' Times modda, ir-rapportax ta' Times fl-opinjoni tiegħi kien rapportaġġ issa rari ngħaddi kummenti pożittivi fil-konfront ta' Times ma jkolli ngħaddi. Kien rapportaġġ matur. Ma kontx tistenna li gazzetta li għaddiet minn dak il- tagħti rapportaġġ. Le ħanajdlek, il-Times mux għadġa ħagġa. Il-Times minn dejjem konna nipruva nkunu ħanajdwek, fil-rapportaċ tagħna nkunu oġġettivi. Jiena niftakar fi żmien li konna nikkavarjaw il-Parlament, kienu jfaħruna miż-żewġ naħat għal-rapporti oġġettivi minn argumenti tal-Parlament li kien ikonna. Ġifieri dik ħaġa li kont niftakar biha. U niftakar li t-tradizzjoni. Kontu per raġun. Kontu xoka politika għal-gvern ta' Mintoff. F'dak li jkun kumment, imma bħala rapportaġġ qed ngħid, jiġifieri aħna qed nitkellem fuq rapportaġġ, il-rapportaġġ tal-funeral. Qed nitkellem li waħda mill-iktar affarijiet li n-nies notaw hija li l-Times rose to the occasion ħanajlek in keeping għax to in all fairness, il-gvern mexa ta' ġentlhom. Ġifieri il-gvern preżenti ta' funeral statali, jumej, xismu, kien hemm anki dak il-ġest fej rajna il-mexxej tal-Partit Nazzjonalista tal-Prim Ministru u s-Segretarju Ġenerali imorru l-istamperija jiffirmaw iktib tal-kondoljanzi xi ħaġa li Joseph Muscat qal li apprezza ħafna. Jiġifieri kien hawn rikonoxximent nazzjonali ta' dil-figura importanti ħafna li l-istorja ta' Malta mingħajru ma tagħmilx sens, jiġifieri tant kien bniedem li ddomina l-istorja ta' Malta li bil-fors trid konċedur. U dal-bniedem spiċċa, allura you have to acknowledge his role in Maltese history. Ħandur għall-break pubbliċitarju qasir, imma rrid nistaqsik żewġ mistoqsijiet. U żewġ mistoqsijiet huma tnejn. Waħda hija rigward nagħmlu nqablu di situazzjoni mal-funeral ta' Borġ Ulivier. Issa mhux qed ngħid ta' minn kien l-ikbar ma kienx l-ikbar hawn min jgħid li ta' Borġ Ulivier kien ikbar hawn min jgħid li kien iżgħar, ġifieri diffiċli biex tasal xi konklużjoni. Imma x'effett kellu politikament ta' kif żmien kien ta' Borġ Ulivier wieħed u jiftakar iktar minni, imma jiena kont għad niżgħir imma għad kont għad diġà. Alright, tikbar iżgħar minni. Imma kienet impetus kbira għan-nazzjonalisti. Impetus kbira li ħorġu n-nazzjon li dik nikkomparaw ma tal-lu. U kif ukoll jekk il-rol ta' Mintoff fil- kreazzjoni mhux bista negattiv, fil-kreazzjoni wkoll ta' oppożizzjoni ta' kizmin organizzata, strutturata li għandha wkoll ċerti forma ta' viżjoni. Nduru għal break professjonali u nerġa' nduru għal dan is-suġġett. Eix il-ġurnata memorabbli tat-tieġ tiegħek billi tħalli dak kollu li hu tekniku f'idejna.
nistaw niprovdu lek sistemi ta' dwalu sound, prezentaturi, artisti u kantanti, filming b'sistemi HD, mamar dekorati b'temi speċjali, dekorazzjonijiet u skulturi bis-silġ, disinjaru stampart ta' inviti, u sistemi elettroniċi ta' interpretazzjoni għal mistiedna barranin tiegħek. Ikkonsulta fuq 21 u dak li jidher impossibbli, ngħinuk tagħmlu possibbli. Xemx u xita, alla jaf meta, it-temp jinbidel f'ħakkatajn għalhekk trid tafta f'idejn l-esperti. Tinet, twapet, gazebos, sufanijiet u amara għal barra, dwan u effetti speċjali u ma ftit mela ħafna affarijiet kazapinta exhibitions and events jistgħu jofrulek. Għalhekk jekk għandek xi attivitajiet fuq barra, eżibizzjonijiet, jew xi tieġ, ċemplilna issa stima. Lob tan-nar u effetti pirotekniċi li jistgħu jintużaw faċilment u mingħajr periklu waqt attivitajiet diversi kemm fl-apert jew fil-magħluq. Ċemplu Studio 7 fuq 21 48 63 01. State of the art and professional. LED screens. Sound, stage, lights. Call Studio 7 on 21 486 301. Lob tan-nar u effetti pirotekniċi li jistgħu jintużaw faċilment u mingħajr periklu waqt attivitajiet diversi kemm fl-apert jew fil-magħluq. Ċemplu Studio 7 fuq 21 48 63 01. Studio 7 can handle all your technical needs and make your wedding that extra special. We can provide and deliver portable simultaneous interpretation, video projections, lighting and sound equipment, DJ and entertainment services, high definition filming services, themed rooms and chill out areas, ice sculptures and decorations, customized design and printing. Call Studio 7 on 21 486 301. Neġuna għalkom ma reporter nfakkarkom li għedin f'intervista ma' Lawrence Gregg, li kien l-editur ta' Sunday Times, ġurnalista l-lum kommentatur, persuna li ħadem u jaf x'jiġifieri l-politika Maltija. Nfakkarkom li din l-intervista tista' tintwera wkoll fuq il-YouTube, tista' tara fuq il-YouTube u kif ukoll fuq is-sit elettroniku nagħmlu reklam żgħir multiday.com.mt. Lawrence, qabel konna titkellem qed inkellmek fuq il-kwistjoni tal-impatt f'sens elettorali, sens elettorali. Immorru lura għal l-2000 1980, Miet Borx Oliver. U Mintoff attenda ukoll il-funeral statali. U kellu rispett lej Borx Oliver. U kellu rispett lej Borx Oliver. Kellu ġaġa li ħafna nies forsi. Kellu rispett lej Borx Oliver fis-sens li ishom trabbew fl-imkien fil-politika. U he went out of his way biex ikun hemm. Rari kien jiva. Le, dak wieħed irid. Però kien f'moment, dana miet fil-29 ta' Ottubru tal-1980 b'ġorġ Borx Oliver. L-ewnet kien għadu fil-parlament, minn ta' fillu nieqes mill-parlament issa 14-il sena. Ma kienx kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma kienx kap, però kien għadu fil-parlament, ġifieri x'ismu. Kien, ċertament ma kienx kontroversjali daqskemm kien minn taf. Però il-funeral tiegħu sar fi żmien meta ġifieri il-violenza politika you know, wara 14-il sena kemm kienu, 9 snin ta' gvern laburista kienu. Kienu kol l-apice, sa' kienu l-apice u kol l-apice. Kienu l-apice u il-Times. Il-Times u l-79 l-affarietek. Iġifiri, il-ija kienet sħuna ħafna. U di kienar tal-funeral ta' Borx Oliver, sa' probabilment naħseb li kienem il-belt għednajt issa, għax mintof kellu korteo ta' sizzijat
minn ħattarxin sal-belt u kien hemm folol kbar ġifieri jaraw fit-triq. Però il-belt naħseb bħala belt il-funeral propju naħseb kien hemm probabbilment iktar nies fil-funeral ta' Borġ Oliver. Niggarantilek li tal-kumment li għamilt se jkrea s-soltu kontroversja. Ne, ne, ma dan il-pajjiż wieħed jara r-ritratti. Jekk tgħid ħaġa li ma tolqogħodx. Le, ma jiena għalhekk għamilt lek, ġifieri kien hemm korteo ta' sitt sigħat. Kien hemm korteo ta' sitt sigħat ta' Mintoff li kien hemm folol kullum kien, ġifieri mhux ngħid. Imma li kienet ukoll rallying point għan-nazzjonalisti dak iż-żmien li kienu increasingly qed iħossu biex ngħidlek il-madmat in quotes tal-gvern ta' Mintoff u kienet rallying call dik il-funeral kien rallying call. Kien hemm ukoll ċertu rabja. U kien hemm rabja u difatti f'mument minnhom il-Mintoff ibbuja wkoll li ma kienx ħaġa floka ngħidha kif inhi. U di darba ma kienx hemm minn dawn l-inċidenti. Ma dawn affarijiet li minn bogħod nistgħu nifhmuhom ukoll li kien hemm ir-rabja għall-Mintoff. Dak bħal meta daqs kemm in-nies li kienu hemm kienu imweġġajn b'kowa għall-Mintoff. Ġifieri ċertu punt tista' tifhemha mhux hekk. Ejja, ejja. Le, ġifieri dika il-galvanizzat il-Partit Nazzjonalista ħafna. Kemm huma influwenti daw it-tip ta' avvenimenti li ċertament mhux fil-kontroll tal-politiċi ma f'kontroll ta' xi ħadd ieħor li meta persuna dil-istatura tmut tgħin elettoralment nafu. Le, naturalment tkompli tikkonvinċ il-minu konvint, ngħidlek jiena, tkompli ġifieri dik iggalvanizza dak il-funeral ta' Borġ Oliver iggalvanizza nazzjonalisti ħafna. U sa ċertu punt anki il-Laburisti id-darba ngħid. Alla volja kienet iktar bixra nazzjonali għax kienet bixra veru nazzjonali id-darba. Ġifieri kien hemm parteċipazzjoni kbira mill-Knisja. Ġifieri l-Knisja fejn tara funeral statali bil-Knisja Mintoff li tradizzjonalment nafu kellu clashes mal-Knisja eċċetera. Jiena ovvjament dawn l-offert ma nkitbux. Jekk inkitbu jew mod sober kif ngħidu aħna l-Ingliżi jew inkiet mod assolutament esaġerat u b'ebda rispett. Imma l-preżenza ta' Mintoff fil-Knisja u fil-Katedral kienet xi ħaġa li sorprendit xi nies ukoll. Però ħanajlek, jiena nemmen li Mintoff kien reliġjuż fis-sens wiesa ħafna tal-kelma ta'. Nemmen li Mintoff kien reliġjuż f'dak is-sens. Ġifieri kellu sens wiesa, tifsira wiesa ta' reliġjon, mhux qed ngħid tifsira ta' reliġjon bħala istituzzjoni, bħala Knisja. Forse ma kienx imur il-Knisja, però kellu sens ta' reliġjon, kien ġifieri. Kien bniedem spiritwali f'dak is-sens. Kien bniedem spiritwali f'dak is-sens u minn tkellem jew fl-aħħar snin, jgħidlek ta' spiss kien isemmi l-Alla, ġifieri. Kieku kellek fadal minuta, kieku kellek tagħti ġifieri kieku inti palma ħafna drabi nkunu barra u dejjem jiġi suġġett u jgħidu lek fuq Mintoff. Kieku mod kemm jista' jkun oġġettiv u diffiċli nkunu oġġettivi aħna tnejn, jiena niddikjara li ħafna drabi m'iniex. Kif tiddiskrivi l-Mintoff? Le, Mintoff ċertament kien figura importantissima fl-istorja ta' Malta, kien influenza l-istorja ta' Malta, il-kors tal-istorja ta' Malta, influenza. Issa, ġi l-influenza fit-tajjeb u ġi l-influenza fil-ħażin. Dak ikolli ngħid, ġifieri ma nistax ngħid mod ieħor għaliex kien hemm iż-żewġ aspetti tal-ħajja tiegħu. Kien karattru kumpless, kien karattru dominanti kif għatlek il-karriera tiegħu bdija u għalaqa b'dak l-att ġifieri kontra l-partit tiegħu stess, imma ġifieri dak Mintoff huwa bniedem illi l-istorja ta' Malta kienet tkun ħafna differenti minn ajru. Lonġek, xaqt kelli iktar ħin, kien hemm ħafna iktar aspetti li xtaqt niddiskuti fosthom pereżempju l-mod kif ikkontribwixxa biex litteralment ikkrea dak il-partit fl-oppożizzjoni taħt Fenek Adami, naħseb mingħajr il-karattru dominanti ta' Mintoff forsi anke ma kienx joħroġ Fenek Adami b'dik is-saħħa. Anka fuq ħafna affarijiet oħra, il-politika internazzjonali ċertament hemm ħafna xi tgħid. U għamel ċerti affarijiet li ħadd ma kellu l-karaċċ jagħmilhom u għamilhom hu għaw Malta. Ġifieri Mir ringrazzjak tal-ġejt reporter u forsi kollu opportunità u nawguralek fix-xogħol tiegħek ukoll anke bħala kommentatur. Grazie.